Mistennija kbira mill-pubbliku għall-aħħar film ta' James Bond Skyfall fl-okkażjoni tal-50 anniversarju mill-bidu ta' din is-serje. Kienu mijiet dawk li l-ġimgħa fil-għaxija ħonqos swali taċ-ċinema f'San Ġiljan biex ikunu minn tal-ewwel li jaraw dan il-film ta' Daniel Craig. Kif normalment jiġri fil-films ta' James Bond iddominat bil-bost tal-preżenza ta' żgħażagħ iżda wkoll ta' bosta nies oħra li għandhom għall-qalbhom dan il-karattru u li huwa assoċjat mal-isparar, karozzi lussużi u gadgets elettroniċi. Jiena dejjem nispera dejjem kun żgur aħjar mit-aħħar wieħed. Għax to be honest naħseb Casino Royale u hekk naħseb aħjar mit-tieni wieħed. Imma naħseb b'dan għannaqqas milli qrajt barra u milli qed nisma' x'inhi u missatej u smajt mill-ħareġ. Jidher it's going to be one of the best Bonds ever and apparently definitely Daniel Craig's best. Hopefully it will be so. F'okkażjoni tal-50 anniversary. L-iktar li ġibidni għax ħaqaw ħafna jdud pratikament li James Bond tipo ħatma joltu bħala centers għarek u naħseb li dan id-darba jiddaq xie iktar taf kif, ċitat iktar taf kif. I'm hoping it's a really good film, ġifiri. From what I saw in the trailer and the reviews, it looks really good. Just hoping it is what it is. I'm a great fan of James Bond. I mean, I've got all these films, you know. U stmati li għal dan il-premjer attendew il-fuq minn 1000 ruħ bil-film jintwera fi 3 swali differenti fl-istess ħin. Abbinati ma' dan il-film kien hemm ukoll diversi attrazzjonijiet għall pubbliku fosthom wirijiet ta' żewġ kollezzjonisti li għandhom għall-album dak kollu li huwa assoċjat mal-karattru ta' James Bond. L-idea hi li nuru l-popolarità ta' James Bond. 50 sena ta' James Bond mill-ewwel film ta' Dr. No li kien ħareġ fis-swali ta' ċinema il-belt għall-film Skyfall, il-film il-ġdid ta' Daniel Craig. Propju James Bond għandu storja ġviri 50 sena, ġviri naraw id-diski ta' Shirley Bassey, il-famuża James Bond team, id-diska l-ġdida ta' Adele, James Bond ma jaqafx ibellaħna. U ħaġa li xtrajt kien il-submarine, il-Lotus Submarine, u minn hemm isabdiet il-collection. U dejjem tespandi l-ewwel il-karozzi, u mbagħad ħirġin il-pupi, u ħirġin il-figures, u ħereġ kollox, u fl-aħħar isma' issa ħanaraw xiflaħ il-but. Għal daw kollha dilettanti tal-fwieħa, il-ġimgħa saret ukoll promozzjoni għal fwieħa li ġġib ukoll il-kodiċi tal-karattru ta' James Bond, id-007, fejn dawn preżenti setgħu jakkwistaw kampjuni tagħha b'xejn. Everybody needs a hobby. So what's yours? Resurrection.